Nisa Laburisti, is-sezzjoni li tirrappreżenta n-nisa fi ħdan il-Partit Laburista qed tipproponi li Paċeville ikollu sistema ta' tmexxija ġdida u differenti. Dan fatt ta' proposti li għaddiet lill-Ministeru tal-Intern bħala parti mill-konsultazzjoni pubblika dwar Paċeville. Intqal li Paċeville għandu jkun separat mill-Kunsill ta' San Ġiljan jew xi kunsill amministrattiv. Minflok għandu jitmexxa minn entità li tirrappreżenta l-interessi kollha f'Paċeville mhux l-inqas is-settur privat. Kien innotat kif il-post żviluppa minn wieħed ta' residenzi għal wieħed ta' divertiment u kif din ir-realtà għandha tkun rikonoxxuta. Intant fi proposti oħra Nisa Laburisti sostniet li għandu jkun hemm rwol ikbar ta' infurzar mill-Awtorità Maltija Turiżmu. Intqal li għandu jkun hemm fond li jikkontribwixxi għalih min imexxi l-istabbilimenti f'Paċeville u li jgħin fit-tindif u ż-żamma ta' Paċeville. Saret referenza wkoll li hemm alternattivi oħra ta' divertiment għal żgħażagħ ta' inqas minn 17-il sena fosthom il-promozzjoni tal-kultura u l-isport. F'dan id-dawl ukoll intqal li għandu jkun hemm kampanja qawwija fil-midja li tindirizza lil ġenituri u li timmarka wkoll ir-responsabbiltajiet tagħhom. Dan fl-istess ħin li anke żgħażagħ ikunu magħrufa bl-obbligi u r-responsabbiltajiet tagħhom permezz ta' edukazzjoni formali u informali.